Id-dwejra m'għandha bżonn l-ebda interpretazzjonijiet ħlief dlam ċappa, dlam illi huwa neċessità ekoloġika u xjentifika. Kienet din id-dikjarazzjoni li jagħmel l-editorjal ta' The Malta Independent fejn kien spjegat li l-abbozz ta' liġi li ressa il-gvern mhix waħda ta' protezzjoni imma moħbija taħt vandaliżmu ambjentali fid-dwejra. L-editorjal spjega li meta abbozz ta' liġi jiddikjara li qed jipproteġi s-sit iżda fl-istess waqt ikisser il-kundizzjonijiet li jħarsu dan is-sit dan ma jkunx wieħed ta' konservazzjoni imma eżerċizzju qarrieq. Is-sinifikat ta' dwejra huwa mnaqqax fil-liġi, xjenza u snin twal ta' riċerka. Saħansitra lura fl-2019 il-Qorti tal-Appell kienet iddikjarat li żvilupp fi dwejra huwa totalment kontra l-fatt illi id-dwejra hija sit protetta taħt in-Natura 2000 u Dark Sky Heritage. Għalhekk is-sentenza konfermat obbligazzjoni legali li dan is-sit ikun protett speċifikament bidlam. Madankollu l-abbozz tal-liġi tal-Gvern teqleb totalment dan il-prinċipju skont l-editorjal fejn kompla jispjega li dan l-abbozz li jippermetti d-dawl fis-sit sa nofs il-lejl jimminimizza l-importanza ta' dlam f'dan is-sit. L-editorjal spjega li d-dawl artifiċjali jfixkel numru ta' speċi, it-tamir tagħhom u anke l-mod kif dawn jieklu fil-waqt illi anke jwassal għal fatalità fl-Asfurxir Waters. Fi kliem l-editorjal il-liġi mresqa twaqqaf dawl permanenti iżda tħalli post għal dawl artifiċjali temporanju u din toħloq preċedent fis-sitwazzjoni. Madankollu l-editorjal anke jsemmi li l-akbar inkwiet ta' dan l-abbozz huwa li l-Gvern Laburista naqqas drastikament ir-rappreżentazzjoni tal-NGOs fil-Kumitat ta' Dwejra u li kien eliminat id-delegat Malti tal-UNESCO. L-editorjal iddeskriva dan l-aġir bħala awtorizzazzjoni ta' degradazzjoni tal-ambjent u li l-unika alternattiva għal dan l-abbozz hija liġi li timponi dlam ċappa f'dan is-sit, dak kollu li l-midlam mhux protezzjoni, temm jgħid l-editorjal.